storia, right? X Factor. Yes. Shismek. Gwen. U xandek preparata lina? Falling by Alicia Keys, so it's fair a little of... All right, good choice. Go Thank for you. It. So, Avtek, Gwen, right? Mm-hmm. Limitazzjonijiet fil-vuċi tijak. Alright. Tittaħdim ħafna iktar fuq it-teknika? Min naħsibx li ħajna xejna fi żmien li għandna limitat, inġibuk fejn nixtiequ aħna. Ħajkolli ngħidlek le. Gwen, jiddispjaċini, ħajkolli ngħidlek le din id-darba, però rridek tiqba tipprova għax naħseb li għandek potenzjal. Thank you. Missja il-personalità artistika. Sfortunatament hekk kollha ngħidlek le. Iva minn għandi ġiżlej. Thank you. Jiena nixtieq narak titgħallem iktar, Iva. Inħoss li għadek mhux preparata biżejjed għal-tlim għal darba għalija hija le. Okay. Thank you. Nafx, jew is-song choice, jew għax qed jitata. Mhux ħanejlek kont ħażin ammens, imma ma kien hemm xejn fil-performance li għatitni. Ngħaddu għall-vot? Le minn għandi, skużani, grazzi għall. Le, grazzi għall, skużani. Le għallum. Grazzi, le jiena ma nixtieqx nibgħatek lura berba le, ġibi għandek iva. Thank you. Ġuża tal-ġejt, ciao ciao. Għabli d onest, nkolli n-qot ma' gut feeling tijaj, ma' najt, sfotta ta' ma' najt, najt, le, nikol. U jena ħan najt le kiva. Ma' naħsibx li għadek resta, il-dispjaċini għakolli najt le, illu. Jena ħan najt le kiva, sfortunatament ma' taddix illu, ma' xandek bżon t-lettiva, ma' taqsax qalbek. Grazzi għalin, ta' xej blant. Passejt bdejt tajjat maħna. Għalija ma daqqet li jġdil performa. Għalissa jħaj kolli najdlek le. Din id-darba se kolli najdlek le. Jindispiċi. Sfortunatament għandek erba le. Thank you. Grazzi għalli ġejtim. Grazzi, paħu gost. Thank you.